Għall-ewwel darba pajjiżna ser ikun qed jilqa' l-Kantant Internazzjonali Johnny Logan. Johnny Logan se jkun qiegħed jipparteċipa fl-Għaxaq Music Festival li ser jittella x-xahar id-dieħel. Johnny Logan jibqa' magħruf għall-parteċipazzjoni tiegħu fil-Eurovision Song Contest sa mis-sebgħinijiet u fil-bidu tad-disejnijiet kien l-iżjed kantant popolari fl-Ewropa. Flimkien ma' Johnny Logan sar jieħdu sem diversi artisti Maltin fosthom Ira Losco, Airport Impressions u l-kantant Gianluca Bezzina. Id-dħul għal dan il-kunċert ser ikun b'xejn, iżda bħal snin imgħoddija ser ikunu qed jinġabru donazzjonijiet b'risq kers minn fost dawk li jattendu għal dan il-kunċert. Jiena nieħu pjaċir li dejjem nkun parti minn xi ħaġa l-ewwel nett xi ħaġa li nħobb nagħmel jiena li hija l-mużika. U wkoll xi ħaġa li tgħin in-nies oħra. Kers qegħdin qalbi ħafna tal-organizzazzjoni. Ovvjament daw it-tfal u l-familji tagħhom għandhom bżonn għajnuna kollha li nistgħu ntuhom. Is-somma miġbura s-sena li għaddiet b'risq Kers laħqet l-20,000 euro. L-Għaxaq Music Festival qed jittella mill-Ghaqda Muzikali Santa Marija u se jkun taħt id-direzzjoni tal-Maestro Joe Brown. Dan il-festival bejn it-2 u s-7 ta' Awwissu se jkun mifrux fuq 5 ijiem.